Inselmilkom. Illum il-ħamis 25 ta' Marzu infakru it-tħabbira tal-mulej meta l-Arkanġlu Gabriel stieden lil Madonna biex issir Omm il-Messija u hi aċċettat. Nilqakom għal din il-Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Tal-Arċisqof. Fil-Quddiesa tal-lum b'mod speċjali nitolbu lil Marija sabiex tallimna nisimgħu leħen il-mulej u tkun ta' għajnuna għalina sabiex ta' kuljum ngħidu iva għar-rieda tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Disa' xhur qabel il-miliet fil-25 ta' Marzu niċċelebraw it-tnissil ta' Ġesu fil-ġuf ta' Marija. Ejjew naduraw il-misteru tal-Verb ta' Alla magħmul bniedem. Din il-sentenza tant għażiża għalina mill-ewwel kapitlu tal-Vanġelu ta' San Ġwan li San Ġorġ Preka għallimna naduraw verbum Dei caro factum est li ben ta' Alla sar bniedem. Din hija l-festa li qegħdin niċċelebraw illum. U qegħdin niċċelebraw ukoll lil Marija li llum hija annunzjata. Li llum tirċievi din il-proposta mingħand Alla li ssir Omm ibnu. U tgħidlu iva. U dik l-iva tagħha umli u sempliċi fost ħafna diffikultajiet kbar hija l-bidu tas-salvazzjoni tagħna. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha u niftakru li llum bdiet l-avventura tas-salvazzjoni tagħna, tal-ħelsien tagħna mid-dnubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-oli tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-oli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla intrit lill-Verb tiegħek isir bniedem bħalna fil-ġuf ta' Marija Verġni. Għatina l-grazzja biex aħna li nistqarru lill-feddej tagħna u Alla u bniedem nissieħbu wkoll fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Bibnek Ġesu Kristu sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' profeta Iżajija. F'dak iż-żmien
Il-mulej is-sokta jkellem lil-laħas u jgħidlu: Itlob sinjal għalik mingħand il-mulej, Alla tiegħek, fqieħ l-art jew fil-għoli ta' smewwiet. U Aħaz wieġeb: Ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U l-profeta wieġeb: Isimgħu mela, dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lill-Alla tiegħi? Għalhekk is-sinjali jagħtulkom Sidi stess. Arawha, ix-xebba ssir u jkollha eben u semmih Emanuel għax Alla magħna. Il-kelma tal-mulej. Dalla. Salm responsorjali. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Sagrifiċċju u offerta int ma taraqx bihom, imma widnejja int ftaħt li. Vittmi tal-ħruq u tat-tpattija int ma tlabx. Imbagħad jien għedt: hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-ftuħ tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi qiegħda. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira. Ara, xoftejja ma żammejthomx magħluqa, mulej. Int taf. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Jien ma ħbejtx emil il-ġustizzja tiegħek fil-fond ta' qalbi. Il-fedeltà tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek jien xandarthom. Ma ħbejtx it-tjieba tiegħek u l-fedeltà tiegħek lill-ġemma l-kbira. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Il-verb ħal ġisem u għammar fostna, u aħna rajna s-sebħ tiegħu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien l-Anġlu Gabriel kien mibgħut minn Alla f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret. Għan xebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. U x-xebba kien jisimha Marija. Daħal għandha u qalilha slim għalik mimlija bil-grazzja. Il-mulej miegħek. Għal dan il-kliem tħawdet u bdiet titħasseb bejna u bejn ruħha seta' tfisser dik it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: tibżax, Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara inti se tnissel fi ħdanek u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir, u jkun jissejjaħ bini l-għoli. U l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan fuq dar Ġakobb għal dejjem. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Weġiba l-Anġlu u qalilha: l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwieled minnek ikun qaddis u jkun jissejjaħ bin Alla. U ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta hija wkoll nislet iben fi ħdana. U dan huwa s-sitt ċar għaliha li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal
għax għal-Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, hawn jien il-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. U l-anġlu tela minn ħdejha. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Nistgħu ngħidu li il-festa tal-lum tinġabar fil-responsorju li tlabna fis-salm responsorjali tal-lum. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej ġejja nagħmel ir-rieda tiegħek. Għaliex illum jiltaqgħu mhux iva waħda imma tnejn. L-iva tal-om u l-iva tal-iben. Lill-missier jgħidlu vittmi tal-ħruq u tat-tpattija int ma tlabx. Imbagħad jingħid hawn jien ġej. L-iben, it-tieni persuna tas-Santissima Trinità, taċċetta din l-avventura ta' mħabba li bija Alla jsir bniedem minn mara. U hemm bżonn ukoll li din il-mara tgħid iva. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej, ikun minni skont kelmtek. Fil-fatt littra lil Lut fil-kapitlu 10 titkellem dwar din id-disponibilità tal-mulej. Għaliex Kristu meta daħal fid-dinja, jgħid l-awtur tal-ittra lil Lut, qal u jkwota s-salm li smajna wara l-ewwel qari. Jiena mbagħad għedt hawn jien ġej biex nagħmel id-dida tiegħek u Alla. B'hekk Alla neħħa s-sagrifiċċju tal-ewwel biex iqiegħed flokhom it-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda, tal-iben, aħna ġejna mqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Kristu magħmula darba l dejjem. U l-festa li qegħdin niċċelebraw illum, dan il-Vanġelu nużaw f'ħafna festi tal-Madonna. Llum nixtieq li aħna nikkonċentraw propju fuq it-tnissil ta' Ġesu. Veru, aħna din il-festa nafuha bħala illunzjata. Inħarsu lejn il-Madonna l-iva tagħha huwa iva prezzjuż bħalma fakkarna anke fl-istaġun sabiħ tal-Avvent fejn aħna wkoll naqraw dan il-Vanġelu għal darba darbtejn naqraw ukoll fil-festa tal-Konċipiment Immakulat tal-Madonna tal-Konċissjoni tagħha. Imma llum qegħdin niċċelebraw l-avveniment tal-iben ta' Alla li jsir bniedem. L-anġlu telaq minn ħdejn il-Madonna mhux bidu vojta imma dik l-iva għażiża tagħha. Għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. B'xi mod il-Vanġelu stess fin-nisġa tiegħu jirrispondi għal ħafna domandi li jistgħu jiġuna imma kif jista' jkun. L-iben tal-Alla jsir bniedem mingħajr il-kooperazzjoni ta' raġel hija d-domanda li tagħmel il-Madonna stess. Kif ikun dan? La jien ma narafx raġel, la jiena m'għandix naqsam ma' raġel. Għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. U anke it-tislima tal-Anġlu tħawwada għaliex hija mimlija bil-grazzja. Jgħidilha il-mulej miegħek. Imma immaġina li dan il-kliem
qed jingħatu wkoll lill-umanità, lil kull wieħed waħda minnha. Mhux għax jistoqilna, mhux għax aħna ġejna mnislin bħal Madonna mingħajr teba', imma f'dan l-avveniment it-tnissil tal-iben ta' Alla fil-ġuf ta' Marija, aħna imtlejna bil-grazzja, il-mulej magħna. U għalhekk il-profezija ta' Iżajija li aħna naqraw ukoll fl-Avvent illum tfakkarna li l-iben jismu wkoll Ejmannuel għax Alla magħna. U dan huwa l-avveniment straordinarju. Niftakar meta kont għadni qed nistudja il-liġi u konna naraw xi atti notarili antiki, in-notara ta' seklu ilu, kienu jibdew is-sena bħallum, kienu jibdlu l-annu bħallum. Għaliex kienu jgħoddu l-annu mhux mill-ewwel tas-sena jew 8 ijiem wara l-milied, imma mit-tnissil ta' Ġesu. U kienu jgħidu llum hija l-2022 mill-inkarnazzjoni tal-mulej. U dan huwa mod interessanti kif inti tqis is-sena. Għan-nutara l-antiki illum kienet tibda is-sena għax kienu jibdewha mit-tnissil tal-mulej. Imma verament f'dan l-avveniment l-istorja tal-umanità nqalbet. Aħna li konna tlaqna lill-mulej, il-mulej mhux talli ma jabbandunanix, imma jsir wieħed minna. Wieħed minna bħalna f'kollox minn barra dnub. Hekk jgħid l-Apostlu missierna San Pawl. Illum ukoll niftakru f'dak li jgħid l-Apostlu missierna. Ma qiex tiegħu li hu kien daqs Alla, imma tneżża minn kollox jgħid. Ħan natura tal-sir u obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Aħna niċċelebraw din il-festa lejlit id-duluri, aħna l-Madonna għada inqimuha taħt is-salib. Tkompli dik liva li bdiet tajt propju fl-annunzjazzjoni tagħha. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej, ikun minni skont kelmtek. Illum solennità kbira ngħidu anke l-kredu, u kif tafu fil-kredu aħna nfakru dan il-misteru li qegħdin niċċelebraw illum u nistedinkom li bħalma nagħmlu fil-milied, bħalma se nagħmlu 9 xhur oħra, anki llum meta niftakru fil-misteru tal-iben tal-Alla magħmul bniedem nieqfu ftit u nagħmlu qatt ta' adorazzjoni. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem.
Salbuha lina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuħ. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U l-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem b'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Sitna Marija llum biex aħna wkoll lil-mulej nofrulu qalbna biex jagħmel minna dak li jixtiequ għal ġid tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-Lusija tiegħu il-Papa għalina l-isfijiet tas-saċerdoti u djakni kollha tal-Knisja biex aħna lil-mulej nagħtuh id-disponibilità kollha tagħna. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-insara kollha biex dan il-jum għażiż ta' tnissil tal-iben ta' Alla magħmul bniedem aħna nifhmu id-dinjità ta' kull wieħed waħda minna, is-sbuħija tal-ħajja u nixxenqu għall-ġenna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha tagħna, għal dawk mill-quta mill-pandemija, kemm fiżikament, psikoloġikament, spiritwalment, ekonomikament, biex il-mulej ikun is-saħħa, l-għajnuna u l-faraġġ tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal frontliners kollha. Nitolbuk mulej tagħtihom għoża, kuraġġ, spiritu ta' għaqal u ħeġġa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ġustizzja fid-dinja, mod speċjali fit-tqassim tal-vaċċin tal-COVID-19, biex ikun hemm solidarjetà vera bejn il-bnedmin. F'dan iċ-ċirkustanzi fejn hemm is-saħħa ta' miljuni ta' nies fin-nofs. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu l-mulej jagħtina spiritu ta' mħabba għal kull bniedem, maħluq skont ixbija ta' Alla. Għax Alla sar bniedem biex ixbija tiegħu fina tkun dejjem sabiħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. B'mod speċjali ħutna li mietu b'mod traġiku, biex il-mulej ikun il-faraġġ u l-mistrieħ għal-jom u għal-qrabatom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Slima għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qammulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla li tista' kollox ilqa' l-offerta tal-Knisja tiegħek biex ili taraf l-ewwel bidu tagħha fit-tnissil ta' ibnek il-waħdini bħala bniedem tiċċelebra f'dan il-jum solenni il-misteru tiegħu bi Kristu Sina. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sina. Li biex jitwielet fostna u għalina l-bnedmin, il-Verġni Marija laqat bil-qalb it-tħabbira li jintbattila mis-sema. U nislitu bl-imħabba fil-ġuf tagħha bla teba, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li xeħet id-del tiegħu fuqha. Hekk seħħew tassew il-wedijiet li jint għamilt lil ulied Iżrael. U d-dinja ħasset li baġeb li ma bħalu, ix-xewqa tal-ġnus kienet waslet biex tintemm. Biħil-tajja kollha tal-anġli ferħana l-dejjem quddiemek, iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna, waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana intu salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek.
Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-sartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla, li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla, li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla, li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Somni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Wettaq mulej il-fidi tagħna fil-verità tal-misteri tiegħek. Aħna nemnu li ibnek imnissel minn Marja Verġni u tassew Alla u bniedem. Għatina li bil-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet li bih ħadna is-salvazzjoni ikun jistoqilna naslu fil-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lil-Alla. Dan ir-Rużarju nitolbu għal vokazzjonijiet insara, għas-saċerdozju, il-ħajja reliġjuża, il-missjonarji u żwieġ nisrani. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-fer meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. وبزنادها كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحق ما نغفر لمن هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب إزدع لسنا من الدني. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين استو في الساعة الموتانا. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين استو في الساعة الموتانا. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين استو في الساعة الموتانا. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-fer. Meta sitna Marija marret iżżur qariba tagħha Sant Elizabetta. Missier nhar inti fis-smewwiet, itqaddis ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-fer. Meta sitna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-fer. Meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrina d-dubietna bħalma naħfur il-menu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Ġusepp sabu l-Ġesu fit-tempju jitkellem mal-urrief. Missierna li inti fis-smawwiet, itqaddis ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina. Ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu dan għal-wiet ta' dmuħ. Emela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan t-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema,
Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddis Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Hekk ikun. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla lina. għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Ir-Rużarju u l-barka sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għall-lum. Għada, jum id-duluri, fid-9:09 ta' filgħodu, l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi se jmexxi l-Quddiesa u r-Rużarju mill-Knisja ta' Ġiesu il-Belt Valletta.
Fil-għaxija, imbagħad, il-Quddiesa u t-talba tar-Rużarju tal-5:30 se jitmexxew mill-Arċisqof Charles Scicluna wkoll mill-Knisja ta' Ġiesu il-Belt Valletta. Infakkarkom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Insellmilkom.